Bonġu emme, illum is-sibt, u s-sibt ma mmorrux skola. Qed tifraħ jaqrem puċu. Mela int ma tħobbix l-iskola? Issa qed nifmek. L-iskola tħobba ħafna, imma anki s-sibt sewwa qed nifhem. U llum sibt speċjali, għalhekk kuntent ħafna u x'hekk. Iva, illum emme ferħan se jtir għax se jqatta' jum sħiħ ma' sħabu. Hemm huma Elle, Li u Mo. U tgħid fejn se jmorru? Mhux importanti fejn se jmorru, l-aqwa li jkunu flimkien, jilagħbu, jtiru, jduru dawra durella. Se tistordini emme! Kemm hemm tfal? Dawk x'qed jagħmlu? Tiġi mmorru naraw. L-ewwel sturdejt nindur u issa tajt li nifsi kemm taġġel. Dawn it-tfal kollha x'qed jagħmlu? Ara, kollha jmorru l-istess skola bħalek u sħabek. Imma llum is-sibt. Illum m'għandhomx skola. Mela x'qed jagħmlu? Ġew il-baħar? Imma mhux qed jgħumu? Jaqgħu, Elle, taf x'qed jagħmlu? Da żgur! Elle għandha raġun. It-tfal qed jiġbru l-karti u l-plastik li hemm fuq ir-ramel. Għax in-nies iħallu ħafna imbarazz warahom, mhux sewqux. Ara naqra kemm xorti, fliexken, boros, karti, ikel, basktijiet, ingwanta. Ma nafx jonqoshom iħallu jien. Smajtek sew emme. Se tmorru tgħinu tfal jiġbru l-karti? Idea brillanti! Kemm jien gburi bik u bikom kollha. Basta toqgħodu attenti, basta ma tiġbrux ħġieġ u plastik li jista' jweġġakom. Okej, mela tlaqna. Mela anke jien ġej, jien ukoll irrid ngħin. Allerwieħ kemm ħdimna, ara kemm ġabru boros. Tridux nodduhom. Iva, kollox sew. Naf li tafuhom in-numri għax tallimtuhom l-iskola. Mela ħannara ftit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ġbarna 10 boros. Kemm aħna bravi! Għaliex tħossok irrabjat, emme? Mela kulħadd se jirrabja issa? Da żgur li tirrabjaw, għandkom raġun. Araw kif se ngħidilkom. Naqra ħosta t-tambur, jekk jogħġobkom, għax din hija aħbar importantissima. Mela, eżis tfal, emme u sħabu jridu jgħidulkom biex meta tmorru l-baħar ma tħallu xejn warajkom. Lanqas karta waħda żgħira jew tabċ kejken ta' xi fliexkun tal-ilma,
xejn, null, zero. Għax dak li jkun fuq il-bajja jispiċċa fil-baħar u joqtol lil-ħut. U intom ma tridux li l-ħut kollu tal-baħar imut? U xek? Jew inkella li jkun hemm xi fekkruna żgħira jew kbira li tixraq fil-plastik? U xek? Mela das-sajf tafu sew x'għandkom tagħmlu? Kull fejn tmorru tgħumu se tħallu nadif warajkom. Bilħaq, għax kont se ninsa. Emme qalilkom ukoll li hemm dik il-vaska fil-bitħa tal-iskola u hija ħasra flok ilma mimlija karti. Mhux aħjar tnatfuha ftit u terġgħu titfgħu l-ilma ħalli emme u sħabu jkunu jistgħu jinżlu jixorbu?